Minkejja li diversi ġenituri, għalliema u studenti għadhom imħassba dwar il-ftuħ tal-iskejjel minħabba li għatem diversi mistoqsijiet mhux imwieġba, id-Deputat Prim Ministru Chris Fern jibqa' jisħaq li huwa importanti li jinfetħu l-iskejjel. Ikollna pajjiż sieħ, ġenerazzjoni sieħa illi mhix qed tattendi skola ikollha konsegwenzi. Ġifieri aħna bħala Dipartiment tas-Saħħa qegħdin nagħmlu dak kollu possibbli biex nagħtu support lill-edukaturi tagħna, lid-Dipartiment tal-Edukazzjoni u lill-għalliema nfushom ħalli jkollna miżuri ta' mitigazzjoni kemm jista' jkun qawwija biex l-iskejjel tagħna jiftħu. L-MUT u UPE it-tnejn insistew li l-iskejjel m'għandhomx jiftħu l-bibien tagħhom fit-28 ta' Settembru wara li fl-aħħar jiem kellna żieda qawwija fil-każi attivi ta' COVID-19 f'pajjiżna. L-għalliema mhux jgħidu li ma jibdewx il-lezzjonijiet iżda huma sempliċiment imħassba dwar it-tagħlim fiżiku fl-iskejjel u għalhekk qed jitolbu li l-klassijiet isiru online. Mistoqsi minn Net News jekk jaħsibx li f'pajjiżna għandha terġa' tiġi ddikjarat emerġenza tas-saħħa pubblika, Chris Fern naqas milli jwieġeb u farfar fuq il-Professur Charmaine Gauci. Lura f'April ta' din is-sena pajjiżna ddikjara stat ta' emerġenza meta kellna biss ftit aktar minn 200 każ attiv. Intant il-ġimgħa filgħodu, id-Deputat Prim Ministru neda app li ttejjeb is-sistema tal-contact tracing din se tkun aċċessibbli fuq mezzi elettroniċi bħal smartphones.